Fil-messaġġ tal-miliet li twassal mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna insista li l-miliet mhux biss ċelebrazzjoni ta' twelid iżda hija wkoll tifkira profonda tal-eternità tal-ħajja. L-Arċisqof ħeġġeġ lill poplu Malti u Wawċi biex jibqa' miftuħ għad-don tal-ħajja u jibni kultura ta' tama għal-futur biex djarhom jimtlew bil-barka ta' tfal u insista li rridu nirriflettu wkoll dwar kif kull ħajja ġdida tibbenefika minnha s-soċjetà b'ħafna modi u minflok ma niddispraw dwar ir-rata baxxa ta' twelid f'pajjiżna rridu nirrispondu bħala poplu. Aħna għandna l-primat fl-Ewropa tal-inqas twelid fil-popolazzjoni tagħna. Imma hemm bżonn nieħdu passi konkreti, kulħadd skont ir-responsabilità tiegħu biex noħolqu l-ambjent favorevoli biex il-koppji żgħażagħ jimtlew bit-tama, jibnu l-bejta tal-imħabba tagħhom u din timtela bil-barka tal-ulied. L-Arċisqof qal illi kull persuna għandha ir-responsabilità li tikkontribwixxi biex toħloq ambjent ta' appoġġ u li jispira koppji żgħażagħ biex iħadnu il-futur bit-tama, jibnu djar ta' mħabba u jilqgħu ir-regal ta' tfal. Huwa qal li l-isqfijiet se jitolbu biex is-soċjetà tagħna tħaddan il-kultura tal-ħajja u tonra l-qdusija tagħha mill-konċepiment tal-mewt naturali. L-Arċisqof qal ukoll li l-għoti tal-kura paljattiva trid tkun xempju ta' tama li tirrifletti soċjetà li tos u sostni id-dinjità tal-ħajja fl-istadji kollha tagħha. Intant Monsinjur Cicluna rrefera għal ġublew tat-tama u qal illi dan qed ikun festa kbira ta' ħnina.